Riċerkaturi sabu evidenza ta' epidemija tal-coronavirus 20,000 sena ilu u hija simili tal-virus li qed nesperjenzaw bħalissa. Dan ħareġ minn studju li sar fl-evoluzzjoni tal-ġenetika umana. Infatti, il-ġenetika tal-lum fija informazzjoni evoluzzjonarja li tmur lura mijiet eluf ta' snin. U għalhekk impossibbli għal riċerkaturi biex jagħmlu l-iskoperta li eluf ta' snin ilu faqqet epidemija fil-vant tal-Asja. F'dan l-istudju li sar minn riċerkaturi fl-Università ta' Arizona u l-Università ta' Adelaide ħadu sehem fih mal-2500 persuna minn madwar 26 popolazzjoni differenti minn madwar id-dinja. Ir-riċerkaturi użaw metodi kompjuterizzati biex isibu traċċi ġenetiċi tal-virus li kienu kol kaġun ta' 3 tifqijat fl-aħħar 20 sena, inkluż il-pandemija preżenti tal-COVID-19. Dan l-istudju sar billi riċerkaturi ipproduċew proteini umani kif ukoll tal-virus mingħajr ma ntużaw ċelluli ħajjin li wera li dawn aġixxew bl-istess mod li jaġixxi virus meta jinvadi ċelluli fil-bniedem. Professur mid-Dipartiment tal-Ekoloġija u l-Evoluzzjoni Bioloġika fl-Università ta' Arizona tenna li din ir-riċerka ma sabitx il-virus direttament, iżda traċċi tiegħu li ħalla fil-ġenetika tal-bniedem. Fil-fatt, ir-riżultati ta' din ir-riċerka wrew li l-antejati ta' nies tal-Lvant tal-Asja, partikolarment ġejjin fosthom iċ-Ċina u l-Ġappun, kienu esperjenzaw epidemija ta' marda ikkawżata mill-coronavirus, simili għal dak li qed nesperjenzaw bħalissa, jiġifieri il-COVID-19.